Il-Mall ta' Veċċja f'San Pawl il-Baħar imbena 80 sen ilu u għal-post fejn is-sajjieda jorbtu d-dajjes tagħhom wara li jkunu għamlu l-qabda tal-ħut. Għal snin twal is-sajjieda kienu jsibuha diffiċli biex iwettqu x-xogħol tagħhom minħabba li il-Mall ta' Veċċja talla jaqa' biċċiet u fi stat ta' abbandun. Il-breakwater kien inqasam ma' żmien għax issa kellu ħafna żmien u s-sajjieda ta' hawnhekk kienu qed jilmentaw illi meta jkun mal-temp il-baħar kien qed jibqa' dieħel u minn taħtu ġifieri kien qed jitkisser kollu. Biex din is-sitwazzjoni tinbidel fl-aħħar xhur il-Gvern wettaq ix-xogħol infrastrutturali u ta' tisbieħ fuq dan il-moll. Dan b'investiment ta' €1,300,000. Il-proġett jinkludi faċilitajiet tas-sajjieda, slipways, kostruzzjoni biex tipproteġġi l-breakwater u x-xogħol ta' tisbieħ fuq il-wiċċ tal-breakwater. Dawn il-faċilitajiet se jiffaċilitaw ix-xogħol tas-sajjieda li mingħajr dubju esprimew sodisfazzjon. Sodisfatti ħafna, ma ħajkolli ngħidlek sa fl-aħħar. Għax is-sajjieda taw kienu jibgħatu wisq meta jkun mal-temp mill-Grigal speċjalment kienu jibgħatu wisq u speċjalment biex jabbu jħottu kien hawn diffikultajiet u daqsxejn ta' diżorganizzazzjoni wkoll, imma milli jidher marru ħafna l-aħjar l-affarijiet, kellu bżonn jibqgħu jinżammu hekk. Hawnhekk kien hawn ilmenti kienu ilhom ġejjin minn diversi snin u nista' ngħid li kien hemm żmien ejwa li kienu jaslu sa f'widnejn torox, però kien hemm bżonn kbir għax li kieku ma twettaqx dal-proġett kieku ma qed taraw xejn ħlief qabda konkos imkisser. Meta żar il-proġett tal-Veċċja flimkien ma' segretarju parlamentari Ian Borg, segretarju parlamentari għas-sajt Rodri Galdes tkellem dwar il-viżjoni tal-Gvern għall-qasam tas-sajt. Qal li dan mhux proġett iżolat. Se nkunu qed insaħħu l-infrastruttura tas-sajt madwar il-pajjiż kollu. Issa minn hawnhekk ħajkollna xogħlijiet estensivi li f'Marsa Xlok. Fatti bħalissa għaddejjin bil-konsultazzjoni dwar il-breakwater. L-ispiża ħad tkun konsiderevoli ta' breakwater ġdid fin-naħa tal-parti tal-water polo pitch. Dawn il-proġetti se jsiru wkoll bl-użu ta' fondi Ewropej. Fil-fatt is-segretarju parlamentari għal fondi Ewropej spjega kif il-Gvern innegozja pakkett finanzjarju ta' €29 miljun għal-qasam tas-sajt. Naħseb li l-Kummissjoni Ewropea fehmet il-neċessitajiet li għandha Malta fuq kollox is-sajjiet u dawk li huma involuti fis-settur marittimu u allura l-fatt li issa għandek budget li huwa 3 darbiet akbar minn dak li għadna kif għalaqna żgur se jkun qiegħed jgħin aktar is-sajjieda bid-diversi skemi li ser ikun hemm għad-dispożizzjoni tagħhom u fuq kollox l-entitajiet governattivi sabiex ikomplu jtejbu l-infrastruttura f'dan is-settur.